mal-160 suldat tal-Forzi Armati ta' Malta se jieħdu sehem fi Trooping the Presidential Colour, parata li se tfakkar l-44 sena ta' Malta Repubblika f'Misraħ San George fil-Belt Valletta. News segwa l-aħħar taħriġ għal din il-parata qabel il-Ħamis filgħodu quddiem l-awtoritajiet tal-pajjiż, il-pubbliku u t-turisti jsellmu lil Malta Repubblika. Fil-barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalluqa segwejna lil Garrison Sergeant Major Roger Malvini jagħti l-istruzzjonijiet lis-suldati biex jagħmlu l-passi li jiffurmaw il-koreografija illi kienet akkumpanjata mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Taħriġ li sar ta' kuljum għal dan l-aħħar xahar. It-taħriġ huwa intensiv għax dan il-tip ta' parata hija waħda tradizzjonali. Is-sena l-oħra kienet l-ewwel darba li għamilniha fuq Pjazza San George. Qabilha jekk min isir żball l-aħħar li saret fuq Pjazza San George fil-kuntest ta' Trooping the Colour kien fl-1899. Allura, because it's a traditional parade, fih ħafna xogħol, ħafna jgħat. Din se tkun it-tieni sena li se terġa' ssir Trooping the Presidential Colour. Qabel is-sena li għaddiet, l-aħħar parata li saret ta' dan it-tip f'pajjiżna kien fil-bidu tas-seklu 20. Dil-parata hija uniku għax fil-parata għandna il-Presidential Colour. Il-bandiera. Il-bandiera hija simbolu għalina. Il-lealtà lej il-pajjiż, lej il-nazzjon, il-poplu Malti u lej il-President ta' Malta. Għaldaqstant l-istedina tal-Forzi Armati ta' Malta hija sabiex il-Ħamis filgħodu l-pubbliku Malti jsegwi din iċ-ċerimonja u bħala nazzjon wieħed infakru lil Malta Repubblika. Il-Garrison Sergeant Major Roger Malvini qal il-poplu Malti għandu jkun gburi li Malta ingħatat ir-Repubblika. Jena naħseb illi kull pajjiż għandu jkun proud lej il-Forzi Armati tagħha. U qed niċċelebraw il-Jum ir-Repubblika u għaw pajjiżi madwar id-dinja illum il-ġurnata jikbu biex ikollhom l-indipendenza u r-Repubblika. U aħna għandna dawk l-affarijiet. U plassek biex nagħtu ġieħ lej il-pajjiż tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.